Il-Prim-Ministru Joseph Muscat il-taqam mal president tal konsill Ewropew Donald Tusk fil-bini tal-Konsill Ewropew fi Brussel. Din il-laqa s-saret jum bis abel ma l-Prim-Ministru Joseph Muscat jiprezent l program tal-President Samaltija tal-Konsill tal-Unjoni Ewropea f-sessjoni plenaria fi Strasburgu illa affukat fuq il-preparamenti għal Malta Summit li se jsir si fi frar li ġej f'Malta. Ġew diskussi wkoll temi kurrenti b'mod partikolari dwar l-immigrazzjoni u l-Brexit. Preżenti alla akne il deputat Prim Ministru Louis Grek, il-Ministru tal-Affarijiet Baranin George Vella u s-Segretarju Parlamentari għal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u għal-Fondi Ewropej Ian Borch. Tul il-jum u kol kienet inaugurata sensiela ta' proġetti arkitettoniċi il-mawmelħ fil-prezenza ta' deputat prim-ministru u segretarju parlamentari. Dawnu ma' proġetti ispirati mit-temi ewlenin tal-Presidenza Maltija tal-Kunsil tal-Unjoni Ewropea u interpretati mil-ġdijt fiħdan id-diversi volumi ta' bini. Il-proġetti sejkunu għal-wiri matul il-Presidenza Maltija f'diversi bini tal-Kunsil tal-Unjoni Ewropea. Din l-arti kienet id dissinjata u kumissjonata minn membri tal-fakultà tal-ambjent mibni fiħdan l-Università ta' Malta, flimkien imkien matlet gradwati ġodda fl-arkitettura fuq livell ta' Masters. Waqt id-diskorsi tal-okkażjoni, int'alki fit-temi tal-immigrazjoni, is-settur marittimu u l-Mediterran jiddominaw dawn il-proġetti u jidwuma tul l-installazzjonijiet. Fuq kollox il-proġetti għajmu mistoqsijiet dwar xi tfisser l-Unjoni Ewropea għal ġenerazzjoni l-ġdida u xi jfisser li tikber f'su uniku kemm bħala Ewropej u bħala ċittadini Maltin.